Miegħi illum għandi l-Rej. Meta tara l-Rej, tara persuna normali, biex ngħidu normali, insomma. Bniedem illi meta saqsih fuq tfulitu ssib illi kien persuna bħal ħafna tfal oħra, però mbagħad meta tkellimt miegħu nista' ngħid illi ħalla marka fuqi u ispirani ħafna. U allura illum se nlaqgħu magħkom għax għandi hekk fiduċja li se jispira anke lilkom. Rej, grazzi l-ewwel li qed tistadina tagħna. Mela, inti morru lura. Inti persuna li meta kont żgħir kont abbużat sesswalment u xejn. Ekku. Għajdilna. Jiena fit-tfulija tiegħi ġejt abbużat sesswalment u l-abbuż seraq l-innoċenza tiegħi, seraq ili b'mod partikolari għax tefani fit-triq fejn jiena bqajt imwaħħal ma' dak il-mumenti li ġraw f'ħajti u ta' żgħira qbadt il-vizzju tal-pornografija. Taħseb li kienet ġejja mill-abbuż, jiġifieri L-abbuż. L-abbuż dam, l-abbuż kien. Le, ma damx ħafna. Però il-memorja twaħlek ma' dak li inti tkun għext. Allura inti mingħajr ma trid tiġi esperat biex tfittex aktar dwar dak li tkun ġarrab. U bdejt tara ħafna pornografija. Issa l-pornografija jiena qed nitkellem fuq 30-40 sena ilu, ġifieri ma kienx faċli daqs illum. Però kont infittex u nsib u niddobba affarijiet biex inkompli aktar nispira u nimraħ f'dak li minn għalija kienet il-lifestyle tiegħi. Fil-fatt parti minn dik il-lifestyle kienet li jiena bdejt ukoll nesperjenza l-affarijiet. U meta inti tesperjenza l-affarijiet. Ġifieri toħroġ ma' tfajliet Eżatt. U jkollok ħajja ta' sesswalità li inti dak li tara għax inti l-pornografija ġibek fik innifsek persuna differenti minn dak li jint fuq barra. Tikmandak b'dak li tara, l-illużjoni li inti tibda tgħix, dak li tirrekordja fil-moħħ tiegħek inti tkun trid tesperimentaħ. U fil-fatt waħda mit-tfajliet li kont qed tkun magħhom ħarġet ilha. Ekku. U hemmhekk indunajt l-illużjoni u l-aljenazzjoni li jiena kont qed ngħix fiha. U meta ħarġet ilha x'ġara? Meta ġiet tgħidli li ħarġet ilha hemmhekk bżajt ħakmitni ansjetà, ħakmitni l-biża' u għaraft li dak li jiena kont nara fil-pornografija u għalkemm kont jiena nagħmlu u natwaħ, però ma kontx lest għar-responsabilità tiegħu. Allura l-biża' ħakmitni u l-ewwel deċiżjoni li ħadd hija li noqtol it-tarbija. Noqtol it-tarbija għax kont naf li mhux ħajkun hemm reżistenza kontra tiegħi. Ġifieri dik uritni l-falsità fil-pornografija. Illi tmorru barra minn Malta u tagħmlu abort. Iva, irranġajt kont li tlajna sqallija u sar l-abort. Ġifieri kont Sar l-abort. Kont preżenti hemmhekk u sar l-abort. Ġifieri, però minn dak li tgħid illum qed nitkellem miegħek għal dak li għex dak il-mument waqt li kienet isir l-abort fil-klinika jiena tani ħass ħażin. Għax meta inti tkun qed tgħix aljenazzjoni u falsità u tmur tagħmilha, imma mbagħad meta tara r-realtà hija totalment differenti tal-bniedem li hu minn ġewwa. U mbagħad iżew mbagħad ġejt lura Malta. Kont iltqajt ma' Joanne li llum hija il-mara tiegħi li żżewwiġt fin-98. Però iżżewwiġt mingħajr ma qerrejt id-dnub. Issa meta inti tmur għaż-żwieġ, inti prattikament is-saċerdot jitolbok biex tagħmel qrara ġenerali. Però ma kellix dik l-indiema li jinqer id-dnub tal-abort. U x'ġara dħalt għaż-żwieġ wara sena u nofs konna qegħdin ġiġa maħniex naqblu. Jiena il-lifestyle tiegħi ma rridx nibdilha kompletament. Anzi, fi-żwieġ tiegħi jien daħħalt ukoll tajt importanza għax-xogħol. Għax meta tiżżewweġ inti ħafna ġiri u paniku biex tħallas il-loan, allura tnaqqas mill-ħin li inti għandek ta' żwieġ. U kien hemm il-mamma tagħha ta' Joanne li kienet qed tara fi żmien li konna qegħdin f'din is-separazzjoni, f'mixja s-separazzjoni għax konna ma bdejniex. Joanne marret tgħix lura għand omma u jiena kont għaddej minn mument fejn qalbi ridet li ngħix ma' Joanne, però moħħi ma rridx jaċċetta bl-aljenazzjoni. U l-kunjata kienet tatna ticket biex immorru pellegrinaġġ ġewwa Medjugorje. Jiena aċċettajt li mmur akkors li ma kontx nattendi l-Knisja
għax rrit nimxi mal-pasta qalbi li verament rrit li nerġa' li naqat ma' marti. U ġara li jumej qabel morna il-pellegrinaġġ, dana jiġbruk jisejħulek u jkunu qed jgħidulek se jiġru mhux se jiġru x'għandek bżonn tieħu. U f'dak il-mument kien hemm is-saċerdot qed ikellimna u qam u x'in kien qed jagħti l-barka is-saċerdot dak il-ħin ġewwa fija qamet bħal disturbance, għamet xi ħaġa ġo fija beda jsir ħafna taħwit, konfużjoni. U f'dak il-mument araft verament li kelli bżonn ninqer kienet mod tant ċar li fimt li kelli bżonn ninqer id-dnub tal-abort. Kif ma nistax nispjega, però mort fuq is-saċerdot u qedlu li rrid tinqer. Fil-fatt għallisna nitlu l-pellegrinaġġ qedlu rrid tinqer issa jew xejn. Kienet tant deċiżjoni ferma. U fil-fatt għamilt appuntament tal-għada u mort errejt. Tlajt il-kunvent fejn kienet jgħix u tħalt tinqer u kif errejt sempliċement errejt indimt mid-dnub tal-abort. Kif errejt id-dnub tal-abort u tani l-assoluzzjoni ġewwa fija seħħet trasformazzjoni, ħarġet indannazzjoni kbira minn ġo fija, dak li konti li ngħix għal tant snin. U daħlet fija bl-istess mument mħabba profonda li għamilt sija u nofs nibki mingħajr ma naf għal xiex. Tant kienet mument ta' paċi u ferħ li jiena stess ma stajx nispjega ruħi, u għad nisallum ma nistax nispjega ruħi. Imma l-uniku mezz li jiena nista' ngħid hija sempliċement bħal meta għandek pump ta' rota u inti dejjem qed tonfoħ it-tajjer biex dejjem jitnefaħ bl-arja. Din kienet dak li rċevejt dak il-mument fis-sagrament ta' qrar. U fil-fatt mbagħad ġara li meta inti bdejt allura issa toqrob lejn il-fidi u lejn Ġesu, il-mara tiegħek li kienet ma tiflaħx qalbet Allar u kienet fil-periklu tal-mewt. Li ġara wara l-mixja ta' konverżjoni, wara ġejna lura mill-pellegrinaġġ, ġew errat il-bidla fija, ġiet lura lejn id-dar, rġejna bdejna ngħixu l-ħajja miż-żewġa tal-bidu. Bdiet isseħħ konverżjoni fija li anke bdejt inbiddel il-jobs biex innaqqas mill-ritmu tax-xogħol ħalli nagħti iżjed id-dar. Però seħħet li ġewwen kienet mitwelid bati bil-kundizzjoni ta' cystic fibrosis, hija kundizzjoni fil-lungs. U iżjed ma bdiet tikber, il-kundizzjoni tagħha bdiet iżjed tmur għall-ar. Allura wasal il-punt li l-isptar f'Malta ma kinux setgħu jagħtu aktar mediċina u kellha titla l-isptar Royal Brompton ġewwa l-Ingilterra. Huwa sptar li huwa jispeċjalizza fuq il-kundizzjonijiet tal-pulmun. U inti x'għamilt mort magħha? Però f'dak il-kundizzjonijiet jiena bdejt ġejt f'konfużjoni oħra. Għax jiena moħħi bdejt issa għax rġajt lura mit-triq il-ħażina. Issa dan Alla li fil-Bibja fl-Iskrittura tisma' li huwa l-mħabba. Issa propju issa li l-mara qed timrat għax għandna ċans li nibdew ngħixu verament ħajja miż-żewġa. Ma stajx nifhimha. Ma stajx nifhimha. U allura u tant ġejt f'sitwazzjonijiet antipatki li kelli bżonn nfittex saċerdot. U dan is-saċerdot kien tant ħabib għalija li jeni u mexa miegħi akkumpanjament li beda jurini u jindirizzani dejjem lejn il-kelma biex insib is-soluzzjonijiet. U mort l-Ingilterra magħha. Li ġara fl-4 snin, sentej minnhom li telet ġewwen jiena kont nitla u ninżel. Nitla u ninżel ħdejha. Issa biħa Pep li aħna l-poplu Malti nafu bħala poplu jitajjar, jiġġielet, imma f'dawk il-momenti jiena kont naħdem f'kumpanija fejn sħabi tax-xogħol kienu persuni li ma jettendux knisja. F'dawk il-momenti tinduna l-poplu Malti minn huwa għax kienu huma stess jiġbru l-flus bejniethom jħallsu lit-tickets. U hemmhekk niftakar f'dak li San Pawl qalilna qabel telaq minn Malta li fl-Atti kapitlu 28 jgħid qabel tlaqt minn pajjiżhom imlew lil ġifem b'dak kollu li kelli bżonn. Għax din hija l-identità tal-poplu tagħna. Mbagħad araft li l-aħħar sentejn sitwazzjoni ta' ġewwen kienet iżjed qed tigrava u allura kelli jiena nitla l-Ingilterra. Waqaft minn kollox minn hawn Malta u tlajt hemmhekk ngħix magħha, kont il-carer tagħha biex ngħidu hekk. Għax għalkemm il-kundizzjoni ta' ġewwen kienet kif inhi, ixtaqet ħafna li ngħixu għall-inqas ħajja miż-żewġa anki fis-sitwazzjoni ta' rassenjazzjoni li hija kienet mixja lejn il-mewt. Però hemmhekk araft f'dawk is-sentejn għalija kienu l-isbaħ mumenti ta' żwieġ. Jiena konti li 11-il sena miż-żewweġ. U kienu l-isbaħ sentejn mumenti fejn jiena kull ma kelli lil ġewwen kif inhi, kuljum qiegħda tnaqqas il-ħajja tagħha, u allura jien stajt inħobba kif inhi.
mhux għax għandha xi lussu, mhux għax għandha xi kwalifiki, imma xi persuna fis-sempliċità tagħha u allura nħobba xi l-mara tiegħi. Mbagħad ħallitna. Li ġara fl-isptar li kien speċjalizzat fuq il-pulmun, il-ġewwen nagħmlula dak kollu li setgħu sal-punt li wasluha dejjem fil-waiting list biex ikun hemm transplant. Però it-transplant ma seħx, allura il-ħajja ta' ġewwen għaddiet għal-ħajja ta' dejjem. F'dik il-kondizzjoni, f'dik iċ-ċirkostanza, jiena għaraft li l-istorja tal-ħajja tiegħi għal xiex għalla permetta li jiena ngħaddi minn dan kollu u issa sa jiġri minn ħajti. U komplejt il-mixja tiegħi ma dak is-saċerdot fejn jiena għaraft li dak li nsteraq li mill-bidu permezz tal-abbuż, l-innoċenza tiegħi jiena rrid ngħixha, kienet tweġiba, kienet sejħa li Alla sejjaħ li għaliha biex jiena nagħti ħajtu lilu. U fil-fatt ta' 35 jiġifieri kienet għadha żgħira Joanne ħallitna. Però inti illum li temmen daqshekk kapaċi pereżempju taħfer il-min abbużak? Iva, jiena ħfirt illum il-min abbużani u nitkellem miegħu wkoll. Titkellem miegħu tintaqgħu miegħu. Però il-maħfra fiha nfisha. Rabja ġifieri ma tħossek meta tintaqgħu. Għalhekk qedlek kien proċess. Għax fottilek tfulija. Però Alla reġatani ħolqien ġdid fija nnifsi. Ġifieri il-maħfra mhix ġast on filgħodu ffirt. Il-maħfra hija proċess li fiha nfisha hija ġustizzja u ħniena. Ġustizzja li l-bniedem irid jieħu dak li ħaqqu. Imma wkoll ħniena li l-bniedem irid jieħu l-maħfra biex ukoll bħala ibn Alla u bħala ħija irid ukoll jirċievi s-salvazzjoni. Inti taħfirlu u tħobbu lil dar persuna. M'għandix dubju, nkella ma nkunx nista' ngħix il-milja tal-dik tiegħi. U wkoll il-porn, għax issa l-porn sar ħafna iktar available għal nies normali biex ngħidilhom hekk. Inti jirnexxielek ma tarax jiġifieri. Illum iva, però wkoll kien hemm bżonn nagħmel mixja profondità għax ma tistax kull vizzju ma jistax jitwaqqaf jekk ma jkunx hemm mixja ta' terapija fih. Kemm professjonali u kemm spiritwali. Inti tqis l-abort bħala qtil u xejn. Ekku. Kieku l-abort mhijiex qtil, jiena lekket mal-abort jien mhux biss qtilt it-tarbija, imma mal-abort jien qtilt il-paternità tiegħi li kelli bżonn nerġa' nirċivija fis-sakrament ta' qrar. U tħoss li stajt taħfel lilek innifsek hekk qed tħoss li qtilt. Għamilt tħoss li qtilt tarbija. Iva. U għalhekk kelli bżonn nagħmel mixja ma' psychologist u ma' saċerdot biex jiena mhux biex nasal naħfer li l-nifsi u naħfer il-minweġġani, imma wkoll nerġa' nirċiev il-grazzja tal-Alla li nerġa' niġi ħolqien ġdid. U bagħad iddeċidejt illi titlaq kollox kif jgħid Ġesuda. Itlaq kollox u hija warajja. Qalu inti għatlu, okej. Hekk għatlu. Ma kienx. U hija mhux hekk. Imma illum hekk int. Illum Rej jgħix ġodar ma' persuni oħra u tgħixu iddeċidejtu li tgħixu fi-spiritu Franġiskan, mhux hekk? U tgħixu fil-faqar bla paga ġifieri taħdmu għan-nies u ma tkunx paga. Kif tieklu ġifieri? Parti mis-sejħa tagħna kienet li inti tittamel discerniment biex taraf jekk hix vera ġej minn Alla jew le. Għal xiex, għax inti jekk hija ġej minn Alla, Alla il-kelma tiegħu ħajżomma. U dak li jistaqsi minnek u jitlob minnek kull ma jrid li tikkollabora mal-grazzja tiegħu. Meta inti tikkollabora, inti tasal biex titlaq kollox. Tlaqt kollu, m'għandek xejn. Titlaq il-familja, titlaq anke l-impjieg li jkollok u tingħata kompletament lilu. M'għandek xejn inti. Xejn. Għandi lil innifsi. Lilek innifsi. U għandi lil Ġesu li huwa l-oqgħod ta' ħajja. Domanda kienet materjali m'għandek xejn. Tgħix ġo flet, il-flet mid-dera iddubbajtuh ukoll. Jiena ngħix f'appartament. Fil-preżent jiena ngħix f'appartament li ġi moti lilna bħala fraternità. Issa, inti qed li jiena m'għandi xejn. Biex inkun qed ngħid kollox fil-verità, għax il-verità m'għandix ħabi. Il-post li jiena kont ngħix mal-mara tiegħi, il-post fil-preżent għadu għandi. Allura x'għamilt? Jiena krejt il-post fil-preżent kirja miżera ta' 250 fix-xahar, fil-fatt għandi ħabib tiegħi refuġjat jgħix ġo fih, biex bih nkun nista' nħallas il-bolla. Il-bolla li jiena rrid nagħti l-kontribut tiegħi lill-pajjiż biex ukoll mbagħad jiena rrid nirċievi l-pensjoni minnu. Okej. U fil-fatt intom paga m'għandekx u tgħid. Imma kif tieklu pereżempju kif tħallsu d-dawl l-ilma u hekk xi? Il-Malti fil-ħnina tal-Alla huwa ġenerus u ngħixu bil-providenza persuni jipprovdunna affarijiet tal-ikel. L-ikel, ħwejjeġ. Jipprovdunna ħwejjeġ, ovvjament ikonna momenti fejn aħna anki
ninataw forsi xi donation u nkunu nistgħu wkoll imorru nixtru hekk. Ejdi din, vera li tant tiġibulkom affarijiet li spiċċajtu qed tagħtu lil minnu. Mhux tal-li għandkom fil-fatt parti mill-evanġelizzazzjoni tagħna hija li aħna immor niġu mistiedna f'parroċċi, morru ngħixu ġol parroċċi għal perjodu ta' żmien u hemmhekk nuru l-imħabba u naqsmu l-imħabba tagħna mal-poplu niltaqgħu. Però niltaqgħu ma' persuni iva li kemm ikunu persuni homeless fit-toroq, persuni li għaddejjin fuq dipendenza ta' droga, li dawn ibatu ħafna l-familjari magħhom u magħhom naqsmu anke mill-ikel li jkollna iva. Jiena Rejna ringrazzjak, jien nixtieq li ħafna nies jintaqgħu magħkom miegħek u ma' dan li qed tagħmlu u allura qed noħorġu email address hawnhekk li intom tistgħu tiktbu u mbagħad ikolkom ir-risposta kif tistgħu tikkuntattjahom. Nirringrazzjak ħafna ta' din l-intervista li m'għandix dubju li kif ispirat lili se tispira il-ħafna persuni oħra. Inti meta tnilek biex ħadd voice test ukoll qed xi ħaġa li spirajtni u nixtieq terġa' tgħidet. Nispera li dan li se nagħmlu llum qegħdieli x'qed. Nispera dak li aħna se nagħmlu l-poplu Malti jgħixu. Jekk tittar iktar videos ta' Xarabank, qafas fuq waħda minn daw il-kaxxi, fuq il-lamin jew fuq ix-xellug. Tinsiex għamlinna like fuq Facebook u follow jana fuq Instagram. U jekk titkun minn tal-ewwel li ssir taf meta ntellaw video ġdid, qafas subscribe.